Min biċtejn art mitluqa b'ħamrija bla lanqas roq aħdura fiha, issa iż-żona ta' Strenju tħadret b'aktar minn 200 siġra ta' ċipress. L-idea nibtet minn diskussjoni bejn il-Kunsill Lokali taż-Żejtun u Infrastruttura Malta fejn il-Kunsill wera x-xewqa li jżid is-siġar fil-lokal. Fil-grigalata ta' frar li għadda fiż-Żejtun tqaċtu mal-20 siġra matura. Is-Sindku taż-Żejtun Doris Abela tkellmet ma' One News u qalet li hija x-xewqa tal-Kunsill illi jkompli iħaddar il-lokal. Il-ħsieb tiegħu tal-Kunsill huwa li dawk is-siġar nerġgħu inħawlu oħrajn minn flokhom kif fil-fatt qegħdin nagħmlu u barra minn hekk inżidu iktar magħhom. Iż-żona ta' Strenju xi darba kienet imżejna b'siġar ta' żebbuġ, iżda azzjoni ta' wħud li jisilqu dawn is-siġar ħallit iż-żona fi stat ta' telqa, realtà illi issa se tinbidel. Dan il-proġett ħajkun qed ifisser arja iktar nadifa u ambjent isbaħ ovvjament għaliex huwa ħafna iktar sabiħ ftit snin oħra tgħaddi minn hawnhekk u tara s-siġar qegħdin jimmaturaw u jikbru milli tara żewġ biċċiet ħamrija fuq kull naħa tarhom vojta. Il-proġett ta' Strenju huwa wieħed minn ħafna għaliex il-Kunsill Lokali taż-Żejtun identifika aktar żoni madwar ir-raħal biex flimkien ma' Infrastruttura Malta ikomplu jsebbħu iż-żoni b'siġar li jagħtu nifs u jżejnu il-lokal. Barra din iż-żona ta' hawnhekk ta' Strejnu identifikajna wkoll postijiet bħal ġonna pubbliċi tagħna fejn hemm ħafna spazji wkoll kif ukoll froqat oħrajn fil-lokal illi jkunu jifilħu iktar tħawil ta' siġar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.